Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru kif għat-tielet sena konsekuttiva komplew jonqsu l-inċidenti tat-traffiku fit-toroq Maltin. L-istatistika turi li bejn Jannar u Marzu li għadda seħħew kważi 3400 inċident li jfisser tnaqqis ta' kważi 5% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. L-inċidenti naqsu f'kull rokna tal-pajjiż għajr anħa tat-Tramuntana li rad żieda ta' aktar minn 12%. L-inċidenti f'Għawdex naqsu b'21%. L-istatistika turi wkoll kif matul l-istess perjodu kien hemm tnaqqis ta' madwar 10% fin-numru ta' persuni li ndarbu fl-inċidenti tat-traffiku. Fil-fatt, l-ammont ta' persuni midruba kien ta' 371 ruħ li kważi 66% minnhom kienu xufiera. F'40 inċident, il-persuni involuti ġarbu ġrieħi seri fosthom 3 tfal, filwaqt li 4 persuni kollha xufiera tilfu ħajjithom kawża tal-ġrieħi serji li ġarbu. 2 kienu sewwieqa ta' mutur u 2 l-oħra kienu qed isuqu karozza. Iċ-ċifri juru wkoll li l-akbar ammont ta' persuni midruba indarbu f'karozzi tal-passiġġieri, segwiti minn muturi. L-akbar ammont ta' inċidenti persuni mweġġa seħħu matul il-jum ta' tnejn, waqt li l-ogħla ammont ta' inċidenti seħħu matul il-jum tal-ġimgħa. L-aktar ħinijiet li fihom iseħħu l-inċidenti huwa bejn id-9 u nofsinhar. L-akbar ammont ta' inċidenti ta' traffiku seħħew fil-lokalità ta' Birkirkara b'aktar minn 280 inċident, segwiti minn Ħalqormi u l-Mosta.